Il-Kumitat tal-Avukati u Prokuraturi Legali se jkun qed jarbel loti tal-warrants għal madwar 100 kandidat għal professjoni ta' avukat u 10 kandidati għal professjoni ta' prokuratur legali, dan bl-istess sistema li ntużat matul is-snin. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Ministeru għall-Ġustizzja e kif ġie spjegat li din id-deċiżjoni se twassal biex dawk li għaddew mill-eżami tal-warrant u mill-iskrutinju tal-Kumitat skont il-prassi tal-passat ikunu jistgħu jieħdlu fil-professjoni u fid-dinja tax-xogħol mill-aktar fis. Din id-deċiżjoni waslet wara l-laqdiet studenteski fih dan l-Università ta' Malta semmaw leħinhom fuq l-introduzzjoni tal-linji gwida li fost oħrajn jobbligaw li fl-assessjar magħruf bħala l-fit and proper test tiġi ddikjarata informazzjoni dwar kondizzjonijiet ta' saħħa mentali mill-istudenti stess, informazzjoni li tista' twassal għal diskriminazzjoni. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard tlaqab b'sodisfazzjoni d-deċiżjoni tal-Kumitat tal-Avukati u Prokuraturi Legali li għamel dan il-pass fin-nuqqas tal-linji gwida approvati dwar kandidati tajba u xierqa. Dan anke wara li l-Gvern sema talbit tal-istudenti fuq din il-materja u wara li qis is-sitwazzjoni ma provax il-linji gwida kif proposti. L-istqarrija żidet tgħid li b'dan l-iżvilupp ma jfissirx li se jifqu diskussjonijiet bejn il-partijiet ikkonċernati. Il-Ministeru għall-Ġustizzja tenna li se jkompli bil-ħidma biex mill-aktar fis jintlaħaq qbil fuq regoli u linji gwida li jiddeterminaw kandidati idonju bilan li tissaħħaħ il-professjoni legali mingħajr ma jkunu invażivi aktar milli hemm bżonn fil-ħajja personali ta' kandidati. L-istqarrija inkludit ukoll ringrazzjament tal-Ministru Attard lill-Kamra tal-Avukati u l-qdiet tal-istudenti għal kooperazzjoni u l-impenn tagħhom u saħaq li se jkompli jaħdem qatih biex il-professjoni tiġi regolata kif jixraq u dan billi jitwettqu r-riformi leġislattivi meħtieġa. Intant laqda studenti tal-liġi ma' One News esprimiet is-sodisfazzjon tagħha li nstabet soluzzjoni għal gradwati biex ikunu jistgħu jieħdlu u jibdew jeżerċitaw il-professjoni. Hawn laqda sostnit ukoll li l-linji gwida għandhom jitlestew b'mod sodisfaċenti għal grupp ta' studenti li jmiss sabiex ma terġax tfeċċ sitwazzjoni simili għal ta' din is-sena.